White paper li ġiet ippreżentata waqt konferenza tal-aħbarijiet reġgħet naqset milli tindirizza l-akbar problema fil-qasam tal-kirjiet. Fil-fatt huwa biss fl-aħħar paragrafu ta' din il-white paper li tissemma il-problema reali ta' nuqqas ta' proprjetà disponibbli għal kiri bi prezzijiet li huma aċċessibbli għal dawk bi dħul baxx. Waqt il-konferenza ntqal li huwa importanti li ssir distinzjoni bejn suq tal-kiri u dak tal-housing soċjali. Iżda fil-waqt li l-white paper qed tipprova tir-regolament tal-kirjiet eżistenti, qed tonqos milli toffri proposti konkreti dwar kif se tiżdied l-aċċessibilità għal proprjetà residenzjali għal kiri. Fil-konklużjoni tagħha l-white paper tgħid biss li qed tagħmel ċara l-viżjoni tal-Gvern dwar kif jeħtieġ li tissaħħaħ il-provista ta' proprjetà b'mod speċjali li tinkera brati aktar affordabbli. Iżda mbagħad tonqos milli tagħmel imqarr proposta waħda konkreta dwar kif jista' jsir dan. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes semma kif hemm nuqqas kbir ta' akkomodazzjoni fis-suq tal-kiri li tinkera bejn l-400 u s-700 € fix-xahar. Iżda minkejja x-xogħol li sar fuq din il-white paper, dan il-bżonn baqa' ma ġiex indirizzat.